fil-wirja Ġenesi 1:0-1 jiena qed naqgħad storja biblika tat-Torri ta' Babel mal x'qed jiġri fil-preżent. Fl-istorja biblika tat-Torri ta' Babel dan il-poplu li kellu lingwaġġ komuni ddeċida li jibni torri twil li jilħaq ismewwiet. L-istorja tgħid li Alla biex inaqqas din l-ambizzjoni gerfxilhom il-lingwa u bekk dan il-poplu tħawat u t-torri waqaf jinbena. Il-lingwaġġ komuni tagħna huwa il-binary diġitali li allura jiena tinqis dan simili bħala l-poplu ta' Babel li b'dan il-lingwaġġ komuni diġitali aħna qed inkunu ambizzjużi. U hawnhekk insaqsi qegħdin inkunu ambizzjużi żejjed se jiġri t-torri se jekrolla wkoll. F'din il-wirja jiena ħankun qed nuri numru ta' skulturi magħmulin mill-porċellana u kif ukoll ħankun qed ninkludi il-metall tal-koper. Dan il-materjal jiena għażiltu għax nara paragun sabiħ ma' l-istorja biblika u l-modernità.